Gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech iwaqqaf aġenzija li tħares it-tibdil fil-klima, entità waħda affokata fuq l-isfidi preżenti u biex tara li jkunu implementati l-miżuri li jkunu meħtieġa. Dan tħabbar mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima kif ukoll wib tal-Grupp Parlamentari Robert Kutajjar matul konferenza tal-aħbarijiet fejn indirizza l-mod kif il-Partit Nazzjonalista ma jridx biss jikkritika n-nuqqas stazzjoni mill-Gvern iżda jippreżenta l-proposti tiegħu. L-stakeholders ikunu kollha parteċipi, ikun hemm pjan b'viżjoni. Anke hawnhekk iridu nagħmlu bidla illi trendi, bidla sostenibbli, bidla viżjoni. U allura iva, Gvern Nazzjonalista ġdid din sa tkun weda proposta ewlenija illi dak kollu relatat mat tibdil fil-klima ikun iffukat minn aġenzija waħda illi tkun hi allura illi tagħti d-direzzjoni ta' fejn pajjiżna rridu mmorru anka biex nilħqu il-miri illi sfortunatament waqajna tant lura fl-aħħar snin. Robert Kutajjar qal li din l-entità meħtieġa la darba llum għandna gvern b'ministru jgħid mod u ministru ieħor jgħid mod ieħor. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista jrid jara li tispiċċa l-kultura tax-xejn mhu xejn u kompla li f'9 snin il-Gvern Laburista ma ħall ebda miżura diretta biex jintlaħqu l-miri dwar it-tibdil fil-klima. Minflok għaddaqs dawn is-snin ma rajna l-ambjent sejjer lura. Min-naħa tiegħu l-kelliem għall-ekonomija l-ħadra David Take qal li quddiem l-isfidi dwar it-tibdil fil-klima pajjiżna għandu bżonn ta' viżjoni ċara li qed joffriha biss il-Partit Nazzjonalista. Spjega li bil-politika tiegħu il-Partit Nazzjonalista jrid idawwar dawn l-isfidi f'opportunitajiet. Huwa importanti li n-nies intuhom direzzjoni ċara dwar fejn pajjiżna jrid imur. U Gvern ġdid Nazzjonalista se jaqbad din l-isfida tat-tibdil tal-klima u jbiddilha f'opportunità għall-familji tagħna, għan-negozji tagħna, għall-industriji tagħna. David Takes qal li jekk irridu nkunu ta' quddiem fil-politika ambjentali, irridu nkunu serji. Dan meta għandna Gvern Laburista li jgħejja u qata' qalbu milli jipprova joħroġ bl-ideat. Fakkar ukoll kif il-Gvern Laburista qed jagħmel ftit li xejn u xogħol ta' kafkaf dwar l-elettrifikazzjoni tal-vetturi fost żieda fit-tniġġis fl-arja li qed tirriżulta mit-trasport kif nafu illum.